Din hija gwida pass pass għall-użu ta' Travel Bright Tree. Struttura u karatteristiċi ġenerali. Il-Travel Bright Tree hija lampa ħafifa u kumpatta. Tista' tinżamm f'id persuna jew titpoġġa fuq mejda jew wiċċ ċatt. Din taħdem bil-batterija interna tagħha mingħajr il-bżonn tal-kurrent tad-dawl dirett. Għandha forma ta' kaxxa twila li tinfetaħ f'diversi pożizzjonijiet. Din il-lampa hija maħsuba sabiex tipprovdi dawl b'mod flessibbli fejn meħtieġ. Kif tista' tintuża? Iftaħ il-wiċċ tal-lampa. Imbagħad aqbad il-qiegħ u wiġbet l-isfel biex tiftaħ il-lampa kompletament. Kif tixel il-lampa? Mur fuq il-bażi tal-lampa. Fil-ġenb tan-naħa twila fit-tarf tinstab il-buttuna tal-power. Għafas il-buttuna l-isfel biex tixel il-lampa. Kif tbaxxi jew tolli d-dawl tal-lampa. Fuq il-bażi tal-lampa fil-ġenb id-dejjaq tinstab buttuna oħra. Din isservi biex tbaxxi jew tolli d-dawl tal-lampa skont il-bżonn tiegħek. Għandha 5 livelli ta' kif wieħed jista' jolli jew ibaxxi l-intensità tad-dawl. Billi tafas il-buttuna u tħallija sakemm tasal għal-livell tad-dawl mixtieq. Kif tibdel il-kuntrast tad-dawl. Tista' tibdel il-kuntrast tad-dawl b'3 metodi differenti. Billi tafas l-istess buttuna li użajt biex tolli u tbaxxi d-dawl, bid-differenza li tibqa' iżomma għal ftit sekondi. Kif tiċċarġja? Fuq quddiem tal-bażi tal-lampa, wieħed jista' jsib kalamita mqabża l barra li ser tintuża biex magħha jeħel il-wajer li jiġi inkluż magħha. Għal xiex tista' tintuża aktar? Fuq il-bażi twila tan-naħa opposta tal-power button, wieħed jista' jsib ukoll żewġ USB ta' tip A ports li minnhom wieħed jista' jiċċarġja l-mobile. Dawn jintużaw bħala power bank. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.